Il-Belt Valletta ġiet ikklassifikata fost l-aqwa 3 ibliet Ewropej fejn wieħed għandu jiċċelebra l-bidu ta' sena ġdida. Dan ħareġ skont artiklu ta' sit Brittaniku Enjoy Travel. Hawnhekk, iċ-ċelebrazzjoni li jilqgħu s-sena l-ġdida fil-Belt jaqbżu dawk ta' bliet ferm akbar minnha, fosthom Londra fir-Renju Unit, Berlin fil-Ġermanja, Vienna fl-Awstrija, Barcellona u Madrid fi Spanja. Dan is-sit internazzjonali semma ċelebrazzjonijiet kbar u annwali fi Pjazza San George. Semma wkoll kif mat-tokki ta' nofs il-lejl ikun hemm spettaklu ta' nar mill-isbaħ madwar il-Belt, b'mod partikolari fil-Port il-Kbir. L-istess sit semma kif madwar il-kapitali Maltija hemm numru konsiderevoli ta' ristoranti u bars fejn wieħed jista' jmur mal-familja u l-ħbieb. Is-sit innota wkoll kif it-temptu l-xahar ta' Deċembru f'pajjiżna jkun ġeneralment sabiħ u mhux kiesaħ daqs pajjiżi oħra Ewropej. Is-sit Ingliż poġġa lill-kapitali Maltija flimkien ma' Edinburgh fl-Iskozja u l-kapitali Franċiża Pariġi mal-aqwa 3 ibliet fejn wieħed għandu jiċċelebra l-bidu tas-sena ġdida.